L-impenn tal-Partit Laburista li jagħti serħan il-moħħ lill-għalliema u l-LSAs li huma supply se jkun implementat bil-ħsieb li ssir ġustizzja u fl-implementazzjoni tal-proposta mhux se jinħolqu ebda ġustizzji ġodda. Bil-livelli għal dawk li jridu jidħlu għal vokazzjoni ta' għalliem se jibqgħu l-istess. Li dawk li għamlu xogħol ta' supply, per eżempju supply teachers, jew supply LSAs, jew supply kindergarten assistants, nixtiequ ntejbulhom il-kondizzjonijiet tagħhom fis-sens li dawn bħalissa qegħdin bil-kuntratt definit u anke jekk pereżempju jridu jmorru jieħdu loan, aqas jistgħu. Irridu nagħmlu hekk imma, jiġifieri rridu nġibu lil kulħadd ugwali mingħajr ma noħolqu inġustizzji ġodda. Dawn id-dettalji tom il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo li fakkar li l-Partit Laburista jrid jibda proċess li bih itejjeb il-kundizzjonijiet tal-edukaturi kollha. Il-Ministru Bartolo nnota li hemm supply teachers bi kwalifiċi differenti mill-għalliema u ċara li l-proposta hija konxja ta' dan. Dan xi fisser aħna li se noħolqu xi sistema fejn hemm min irid idum jistudja ħafna u jistudja fit-tul u jilħaq teacher regolari. U mbagħad isna se nħallu li xi ħadd jidħol mill-bib ta' wara binqas kwalifiki jew binqas korsijiet? Le. Għaldaqstant assigurazzjoni li min ikun supply u jgawdi mill-proposta li jsir tal-post irid ikollu wkoll livell ta' kwalifiċi. Li se nagħmlu norganizzaw korsijiet apposta f'ħinijiet li jkunu tajbin, pereżempju fil-għaxija, tintuża anke t-teknoloġija online biex iġibu l-kwalifiċi meħtieġa biex ikun jistgħu jsiru tal-post. Imma dan ifisser li jridu jġibu l-kwalifiċi bħall-oħrajn għax inkella qasu ġust li min studja u kiseb il-kwalifiċi, jew min bħalissa qiegħed student, jew se jibda bħala student universitarju u se jkun qed jistudja, irrid iġib il-kwalifiċi. Ġifieri rridu noħolqu sitwazzjoni ta' ugwaljanza għal kulħadd